L-anzana huwa li l-problema tal-homelessness f'pajjiżna ma tibqax teżisti. Hekk sostnent Ninka Milleri kap eżekuttiv tal-YMCA Malta waqt intervista li saritlu mill-Liża Spiteri fil-programm NetLife. Huwa qal li l-YMCA għandha żewġ djar li joffru kien lin-nies bla saqaf fuq rashom fejn bħalissa qed jakkomodaw 48 persuna. Kamilleri jgħid li l-akbar problema li qed twassal għall-homelessness hija dik finanzjarja kif ukoll problemi fil-familja bħas-separazzjoni. Il-ħajja qiegħda tola, jiġifieri jiena llum ukoll kelli kas partikolari ta' familja li x-xirja tagħha li tagħmel normalment tiġi jisu 80 euro illu xtraw l-istess soġġetti u telha aktar minn 100 euro. Jiġifieri l-ħajja qiegħda tola u jiena dejjem nisħaq illi s-salarju għandu jitla' wkoll. Din hija problema li qegħdin narawha f'ħafna nies li qegħdin nintaqgħu magħhom, f'ħafna każijiet li qed nintaqgħu magħhom. Huwa qal il-YMCA toffri servizz lil dawk in-nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom, iżda mhux biss, hekk kif il-ħidma tagħhom tibda wkoll fil-komunità. X-xogħol tagħna jibda fil-komunità. Jibda ma' żgħażagħ li huma vulnerabbli għaliex inħossu li huwa importanti x-xogħol ta' prevenzjoni li aħna naqbdu liż-żgħażagħ fi żmien ta' età tenera. U naħdmu magħhom sabiex nipprevenu ħafna diffikultajiet li huma jintaqgħu magħhom, pereżempju drogi għall-argument l-alkohol. Naħdmu wkoll fil-komunità ma' familji li huma vulnerabbli. Ninka Milleri qal li s-sena li għaddiet il-YMCA fetħet is-Social Services Hub fejn fih jilqgħu nies vulnerabbli jew li għandhom diffikultajiet anke f'affarijiet bażiċi. Huwa ħabbar ukoll li aktar tard din is-sena se jiftħu ċentru għall-familja għaliex fi kliem Ninka Milleri il-familja hija l-bażi li fuqha tinbena s-soċjetà. Ħassejna l-bżonn anke fejn jidħol mental health, fejn jidħol well-being, illi aħna naħdmu ma' familji differenti. Il-bżonn li aħna nagħtuhom it-terapija, il-bżonn li aħna nagħtuhom counseling, il-familja tgħaddi minn ħafna diffikultajiet. Pereżempju, iż-żmien li inti qed tistenna tarbija. Jekk għall ħares qatt titlef it-tarbija, jekk pereżempju għandek diffikultajiet ta' separazzjoni, dawn huma affarijiet differenti li qed insemmilek illi jekk ma taħdimx fuqhom, kapaċi jwasslu illi inti tispiċċa bla saqaf fuq rasek. Ninka Milleri qal li minkejja d-diffikultajiet kollha li jeżistu huwa dritt ta' kulħadd li jgħix ħajja dinjitusa.